Il-Partit Nazzjonalista jrid iġib bidla fil-ħsieb u bidla fl-attitudni li twassal biex din il-bidla taqqadna bħala poplu għal ġid ta' pajjiżna. Iddikjara dan il-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien intervistat mill-preżentatur Peppe Azzopardi. Dan bħala parti mill-attivitajiet tal-indipendenza għal din is-sena bit-tema Bidla li taqqadna. Intervista li għalli attendew mijiet ta' persuni. Aqda wkoll internament fil-partit b'Adrian Delija li tkellem ukoll dwar kandidat ieħor illi miegħu ikkompeta tmexxija tal-partit, Chris Said, illi qal li ċempillu mill-ewwel biex jawguralu l-ħidma tajba. Chris Said huwa persuna kompetenti, persuna b'esperjenza, persuna amministrattivament brava ħafna, bżonn juża għall-partit u ċert illi ħajkun qiegħed hemmhekk magħna all hands on deck biex naqdu l-partit tagħna. Adrian Delija tkellem ukoll dwar issues kurrenti fil-pajjiż u għamilha ċara li l-aġenda tal-oppożizzjoni se jkun il-Partit Nazzjonalista li jiddeċidija. Il-gvern jista' jiddetta jew iħejji dak li hu il-programm u l-abbozzi li jridu jiġu diskussi fil-Parlament. Hemmhekk għandu maġġoranza. M'għandux però il-poter fuq il-ħsieb. M'għandux il-poter u s-saħħa fuq l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Għalli taħt it-tmexxija tiegħu il-Partit Nazzjonalista se jkun miftuħ għad-diskussjoni iżda qalli hu qiegħed hemm ukoll biex jiddefendi lill-poplu. Meta l-kuntratti jiġu firmati ma jorihomx lill-oppożizzjoni. Meta l-kuntratti jkunu lesti u magħmulin xorta jiġu bil-linji suwed ħalli ħadd ma jara xejn. Aħseb wara fil-proċess illi jinvolvi l-konsultazzjoni. Kellu wkoll messaġġ ċar il-Partit Nazzjonalista mhux se jieqaf jiddefendi lil pajjiżna quddiem il-korruzzjoni u l-abbużi tal-poter. Ċertament illi inkomplu dak li bdejna meta nfissru il-politika magħmula fuq is-sewwa l-integrità u l-ġlieda kontra il-korruzzjoni. Ċertament bis-saħħa kollha, kuljum mingħajr nifs minar waqfin. Dan għaliex l-oppożizzjoni għandha obbligu li tħares il-kwalità tal-ħajja tan-nies, inkluż bil-ħarsien tal-ambjent u t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet li sfortunatament waqfu milli jaqdu il-funzjoni tagħhom. Fuq livell personali, Adrian Delija tkellem kontra l-kommerċjalizzazzjoni tal-prostituzzjoni u l-ħajja umana, il-ħarsien tal-ħajja mill-konċepiment sa tmiem naturali tagħha u kontra t-teħid u l-abbuż tad-droga. Tkellem ukoll dwar azzjoni u protezzjoni lil komunitajiet differenti kontra l-kriminalità u appella l studju dwar kemm hawn nies jgħixu f'pajjiżna illegalment.